Tħambret riforma fis-sistema ta' reġistrazzjoni tal-artijiet li hija ntiża li sa 10 snin oħra l-pajjiż kollu jkun meqjus bħala żona ta' reġistrazzjoni obbligatorja. Dan ifisser li kull persuna li takkwista proprjetà tkun obbligata li tirreġistra u permezz ta' dik ir-reġistrazzjoni jinħareġ ċertifikat ta' titlu. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula l-Ministru tal-Artijiet Stefan Zrinzo Azzoppardi ħabbar din ir-riforma ġie spjegat li l-liġi oriġinali tmur lura aktar minn 40 sena u li sallum il-ġurnata għatawm biss 54% tat-territorju f'Malta li jaqa' taħt din ir-reġistrazzjoni. Il-Ministru Zrinzo Azzoppardi qal li b'din ir-riforma sa 10 snin oħra l-art kollha f'Malta se tiġi reġistrata b'dan il-mod. Jien dan qed niddiskrivih bħala proċess biex naslu li kull proprjetà f'pajjiżna ikollu il-logbook tagħha, li jkun hemm dak iċ-ċertifikat li jispjega dik il-proprjetà ta' min hi, però il-proprjetà kif definita fuq pjanta fir-reġistru tal-artijiet. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet nieda d-dokument tal-konsultazzjoni pubblika msejjes fuq 5 prinċipji. Fost dawn hemm it-tnedija ta' sistema ċara ta' reġistrazzjoni li tipproteġi l-jeddijiet ta' kulħadd u li tħeġġeġ l-investiment u tgħin fl-iżvilupp ekonomiku. Il-protezzjoni tat-titlu tas-sidien tal-proprjetà, il-fiduċja u trasparenza fir-reġistrazzjoni u trasformazzjoni diġitali fir-reġistrazzjoni tal-proprjetà. Il-dokument jippreżenta diskussjoni 18 il-rakkomandazzjoni sabiex tintlaħaq din il-viżjoni. Ewlenin fost dawk ir-rakkomandazzjonijiet hemm dik li għandu jiġi aġġornat l-att preżenti li waqqaf ir-reġistru tal-artijiet. Jitkellem ukoll dwar kif jista' tiżdied il-kwalità u ċ-ċertezza taċ-ċertifikat tat-titlu ta' kull proprjetà u kif għandhom jiddaħħlu miżuri biex tkun definiti aħjar il-konfini ta' kull proprjetà. Fil-konferenza tal-aħbarijiet saret ukoll preżentazzjoni teknika mill-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Reġistrazzjoni tal-Artijiet, il-Perit Michel Piccinino. L-għana ħari huwa li dan il-proċess jiġi faċilitat u aġġornat għal-ġurnata tal-lum li jieħu fil-konsiderazzjoni tiegħu is-suq tal-proprjetà u trasferimenti tal-proprjetà li qed isiru llum u allura jiffaċilita dak it-trasferiment b'mod aktar miftuħ u apert. Intqal li d-dokument ħejja matul dawn l-aħħar xhur wara diskussjonijiet mal-partijiet interessati u li issa qed jitressa għal konsultazzjoni wiesa biex daw kollha interessati jipparteċipaw jagħtu l-femiet u s-suġġerimenti tagħhom dwar dak propost.